Il-Kunsill Lokali ta' Ħażabbar it-tnejn filgħaxija ivvota kontra l-applikazzjoni għal żvilupp ta' restorant f'żona barra mill-limiti tal-iżvilupp. L-applikazzjoni saret mill-kumpanija McDonald's biex fit-triq il-Labor minflok fejn illum hemm Melieqi tibni restorant bi drive-in u b'żona fuq barra b'siġġiet u mwejjed. Fil-preżent, l-Awtorità tal-Ippjanar qed tanalizza l-applikazzjoni u tikkonsulta mal-entitajiet ikkonċernati. Fost dawk li mistennija jgħidu tagħhom hemm il-Kunsill Lokali ta' Ħażabbar li fl-aħħar jiem sema l-karba tar-residenti u ta' sidien ta' ristoranti li hemm fil-viċin u li argumentaw li dan l-iżvilupp se joħloq inkonvenjent li m'hemmx bżonnu. Fl-aħħar jiem saret ukoll laqgħa ta' konsultazzjoni mal-pubbliku dwar dan l-iżvilupp. Is-Sindku Mark Vella Bonnici spjega li attenda l-preżentazzjoni mar-rappreżentanti tal-kumpanija li qed tagħmel l-applikazzjoni. Dan bilan li d-deċiżjoni tal-Kunsill dwar dan l-iżvilupp tkun waħda infurmata kemm jista' jkun. Is-Sindku ta' Ħażabbar spjega li l-ġimgħa l-oħra sejjaħ laqgħa b'urġenza u l-Kunsill Lokali qabel b'mod unanimu li fil-prinċipju u fejn hu possibbli il-Kunsill għandu joġġezzjona għal żvilupp li huwa ODZ. F'kummenti lil One News fit-tmiem il-laqgħa, is-Sur Vella Bonnici esprima s-sodisfazzjon tiegħu li l-Kunsill ta' Ħażabbar qabel li jopponi din l-applikazzjoni. Nħabba kemm fuq art ODZ, problemi ta' traffic u l-erja kif inhi llum il-ġurnata bil-problemi li r-residenti diġà jaffaċċaw, ivvotajna b'mod unanimu kontra l-proġett. Is-Sur Vella Bonnici qal li l-pass li jmiss u li l-Kunsill Lokali irressaq l-oġġezzjonijiet b'mod formali mal-Awtorità tal-Ippjanar. Intant, fl-aħħar jiem, il-Gvern ħabbar li qiegħed jikkunsidra siti alternattivi għal art fiż-żona industrijali f'Bulebel li fl-2006 ġiet ikklassifikata bħala art għal żvilupp industrijali.